Matul iż-żmien tal-pandemija, fl-Isptar Monte Karmeli irduppjaw il-pazjenti li jbatu minn kundizzjonijiet u mart mentali. Spjega dan iċ-Chairman Kliniku tad-Dipartiment tal-Psikjatrija fih dan il-Ministeru tas-Saħħa, Dr. Anton Grech, kif sostna li l-pandemija ġabet magħha fatturi li setgħu immotivaw aktar każijiet ta' kundizzjonijiet mentali. Dr. Grech spjega uħud minn dawn il-fatturi. L-aktar kawża komuni hija l-istress. U din is-sitwazzjoni tal-COVID-19 bidlet ilna ħajjitna, bidlet ilna is-stil ta' kif ngħixu, ġabet ħafna stress. Allura min kellu l-predispożizzjoni li jbagħti minn problemi ta' saħħa mentali kellu dak li ngħidulu relapse. Spjega wkoll kif il-miżuri ta' distanza soċjali għal ġid tal-poplu Malti Wawċi setgħu wkoll affettwaw b'mod ħażin lil dawk li jbatu minn dawn it-tip ta' kundizzjonijiet kif naqas il-kuntatt tagħhom ma' dawk li s-soltu jsibu l-wens għandhom. L-aħħar fattur huwa dak li permezz tiegħu ċertu persuni qed isibuha diffiċli biex jadattaw għaċ-ċirkostanzi differenti li ġabet magħha l-pandemija u bekk jaqgħu għal vizzi. Hawn nies li minħabba dan l-istress qed jużaw metodi ħżiena ta' kif jiddiljaw mal-ansjetà li għandhom. Dan l-iktar bobbus ta' sostanzi, drogi u alkohol. U f'dan rajna żieda wkoll. Minkejja din iż-żieda sostanzjali, Dr. Grech tenna li l-Isptar Monte Karmeli adatta tajjeb għaliex kien imħejji minn qabel. Ħsibna minn qabel li din is-sitwazzjoni tista' tinqala u għalhekk ippreparajna ruħna b'tali mod li irranġajna swali u t-teams tagħna b'tali mod li nkunu iktar effettivi sabiex ngħinu lill-pazjenti u fl-istess ħin ikunu safe kemm jista' jkun mill-COVID. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.